Din hija s-sitwazzjoni li tħallit fija il-pjazza tal-Mosta. Bil-mostin jinsabu rrabjati hekk kif fil-pjazza għad hemm taħwit kbir, żoni magħluqin, trab u konfużjoni. Dan kollu hekk kif diġà ngħata bidu għaċ-ċelebrazzjonijiet marbuta mal-festa ta' Santa Marija. Ix-xogħlijiet fil-pjazza tal-Mosta ilhom għaddejjin għal xhur sħaħ mingħajr indikazzjoni ta' meta dan il-proġett se jkun lest. Proġett li ilu għaddej mill-inqas sentejn hekk kif il-festa tas-sena li għaddiet kienet għadha bitriq il-kbira nofs leħja. Fuq il-medja soċjali residenti Mostin qed jinsistu li l-awtoritajiet ilhom ikaxkru għal xhur sħaħ tant li fi kliemuhom stess il-lokalità tal-Mosta qatluha hekk kif kaġun ta' dawn ix-xogħlijiet in-nies qed jevitaw li jersqu lejn din il-lokalità. Ħafna min nies li kkummentaw qalu illi jifmu li x-xogħol irid isir iżda sostnew li huwa naċċettabbli li l-proġetti tat-toroq qed ikaxkru għal xhur sħaħ jew saħansitra snin. Persuni oħra gergru fuq il-fatt li matul dawn l-aħħar xhur il-parkeġġ fil-Mosta sar impossibbli bl-ammont ta' toroq li jingħalqu għal xogħlijiet apparti l-konġestjoni tat traffiku li qed ikun hemm fil-Mosta. Ħafna Mostin jinsabu ferm frustrati lejn is-sindku tal-Mosta hekk kif fi kliemuhom stess qed jitratta lin-nies qishom dubbien. Dan fil-waqt ir-residenti li tkellmu magħna u posta sidin ta' ħwienet saħqu li ma jifilħux aktar bl-imġiba tas-sindku li mhux jagħti każ l-appell tar-residenti. Intant kien hemm min ikkummenta fuq Facebook li l-idea ta' pavimentar jaf tkun falliment totali għaliex probabbilment se jiġri bħal pjazza ta' Raħal ġdid u jibda jisfronda kollox.